Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Sajd ħabbret li fil-budget tas-sena d-dieħla se jkunu allokati 6 miljun euro fi proġetti favur ħarsin tal-annimali, sostenni s-sajjieda u l-akwakultura. Waqt konferenza tal-aħbarijiet qalet li din tfisser żieda ta' miljun euro mill-2024. Bihom se jkunu installati aktar pillars ġodda. Dawn jipprovdu servizzi ta' dawlu l-ilma s-sajjieda, mifruxa f'diversi bajjiet madwar Malta u Għawdex. Qalet li dawn il-pillars joffru lil bastimenti tas-sajd aċċess tal-elettriku l-ilma qrib ix-xatt, imsejsa fuq sistema simili tax-shore to ship, fejn is-sajjieda jkunu jistgħu qabdu l-elettriku direttament mal-freezers u jifrankaw il-flus billi jkunu qed inaqsu l-konsum tal-fjuwil u l-emissjonijiet mill-operat. Ħabbret ukoll li qed ikunu installati winches ġodda f'diversi lokalitajiet, fosthom f'Marsa Skala u l-Ġnejna biex jgħinu lil dawk kollha li għandhom bastiment. U qalet li diversi magni tas-silġ se jkunu installati madwar il-bajjiet biex is-sajjieda jkunu jistgħu jżommu u jippreservaw il-qabda f'temperaturi ideali. Dwar uħud mill-miżuri fil-budget 2025, Dr. Sajd qalet li qed titħejja strateġija ġdida għas-sajd, filwaqt li se jkunu implementati skema restaw tal-bastimenti u l-espansjoni tal-operat fil-pixkerija. Dwar ħarsin tal-annimali elenkat diversi miżuri fosthom l-estensjoni tas-servizzi ta' tiswija ta' qtates li m'għandhomx dar, l-identifikazzjoni ta' iżjed siti għal dog parks u cat cafes, it-twettiq tal-proġett tal-Pat Memorial, miżuri għal salvataġġ u l-aftercare ta' annimali u anki għal kontroll kontra l-abbużi fost miżuri oħrajn.